L-aħħar jiem tal-kampanja elettorali qed ikunu karatterizzati minn xogħol maġġel fuq proġetti li għadhom lura iżda li jridu jiġu inawgurati qabel id-9 ta' Marzu li ġej biex Lorenz Gonzi jieħu l-mertu tagħhom. Fis-6 ta' Frar il-Prim Ministru inawgurat tliet teatri tal-operazzjonijiet fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex minkejja li fit-tnejn minnhom qatt m'hemm ebda apparat. Fl-istess jum Lorenz Gonzi inawgura PET-scan ġdid fl-Isptar Mater Dei li permezz tiegħu isir scan tal-ġisem għall-kanċer iżda mistoqsi meta ser jibda jintuża. Il-Ministru Joe Cassar qal biss li fix-xhur li ġejjin. Din ix-xejra qed tintensifika ruħek kif l-elezzjoni ġenerali risqa iktar viċin. Is-sibt li għadda l-Prim Ministru mar Għawdex biex jinawgura Adventure Park fil-Arb. Iżda dan il-proġett kien għadu lura mhux ħażin u sa ftit minuti biss qabel l-inawgurazzjoni. Ix-xogħol kien għaddej b'ħafna għaġla. Il-ħin bħalissa huwa l-4 ta' wara nofsinhar u minn hawn 3 kwarti oħra suppost il-Prim Ministru għandu jiftaħ l-Adventure Park li hawn hawnhekk fl-Arb Għawdex. Kif qed taraw warajja diversi huma l-attentati sabiex din iż-żona tkun preżentabbli qabel ma jiġi l-Prim Ministru. Infatti hawnhekk nistgħu naraw li għadu qed jislesta l-aħħar xogħol ta' malajr biex il-Prim Ministru ikun jista' jinawgura dan l-Adventure Park f'din il-kampanja elettorali. Dan ix-xogħol maġġel twaqqaf ma li saret ħin ċ-ċerimonja tal-inawgurazzjoni li ħadet madwar siegħa u nofs. L-istess ġara jumej wara darba kien imiss iċ-ċentru ċiviku ta' Swieqi. Dakinhar tal-inawgurazzjoni numru kbir ta' ħaddiema kienu qed jaħdmu fuq is-sit biex il-proġett ikun jidher lest u jiġi inawgurat mill-Prim Ministru fil-għaxija stess. Dan ta' warajja huwa l-proġett taċ-ċentru ċiviku ta' Swieqi u kif qed taraw hawn numru ta' ħaddiema numru kbir ta' ħaddiema kollha qed iħaffu sabiex ilestu dan il-proġett hekk kif il-Prim Ministru Lorenz Gonzi illejla jinawgura dan il-proġett.